ħajja li ngħid li b'dan il-ftejm li wasalna liħ l-infermiera u l-qwiebel se jkollhom l-aqwa pagi illa għatkellum f'dan il-pajjiż. Se jkollhom l-aqwa kundizzjonijiet ta' xogħol, l-aqwa allowances illi għatkellum. għandek prattiċi li jmorru lura għal numru ta' snin illi se nibdluhom f'dan il ftajm biex jitrasformaw ruhom f'kundizzjonijiet ta' xogħol aħjar, x'rajna. Prinċipju il res itu l-qoddim l-em li minna unnek inselmela tal-ħidma u prinċipju li rikonoċxajna l-uwa il kien illi il illi nattiraw aktar nis li il-professjoni. il professjoni li biex tutħolla li jaj rritu kollok l lejn il-pazjentu rritu kollok sens ta' empatija. Naturalment, unbat um li kollok f'tejm li joffri kondizjonijiet ta' xogħol li huma b'saħħithom jekk salari, salarji, jekk allowances, jekk il-kondizjonijiet ta' xogħol mod ġenerali. Huwa passi li se jkun qed jgħinsew f'dik id-direzzjoni biex nattiraw aktar nies lejn din il-professjoni. U jekk li l-ikbar sodisfazzjon huwa li meta jkollok impenn li tkun wettu u li twassal il-bastiment fil-portu u twassal għal dak li ftejmu huwa sodisfazzjon kbir l-istess sodisfazzjon li kellna f'numru ta' ftejmit kollettivi oħrajn u, u kellni xjiren minnhom istanit. Kemm il prim Ministru firmajna għexjiren ta' dan it-tip ta' ftejmit kollettivi, nsemmi dak tal-Forzi Armati, nsemmi dak tas-CPD,